Insel bilkom, jiena Antonella Axisa u ninsabqaw bil-Funtana ta' Tritoni warajja fid-daħla tal-Belt għal Notte Bianca 2018 li suppost hija hashtag the best one ever. Però issa ħansaqsu lilkom jekk taqblux ma' dil-ħaġa. Din l-installazzjoni ta' dawl hawnhekk li jisimha Daħla Warda, kif qed taraw hekk Daħla Warda magħmula minn Late Interactive li hija huwa Andrew Scambri flimkien mat-tim tiegħu illi ħolqu din l-installazzjoni ta' dawl bil-wart u dwal interattiva. Irna xina nsibu il-dak li ħoloq din l-installazzjoni. Andrew Scambri, inti parti mill-Late Interactive, wax hekk? Ekku, ma ħloqtix waħdi, kienet kollaborazzjoni bejnietna Late Interactive li huma jien Andrew Scambri u Tony Ġalanze. Ma kienet kollaborazzjoni ma' Matthew Pandolfino. Magħruf bħala il-Pandolfin. U kienet kollaborazzjoni ta' ħafna ħiliet differenti tagħna. Mhux kienet l-idea warajja din, xi spjegalna ftit. Mela, prattikament kienet ispirata mid-dizinji tal-gramophones l-antiki, ġifiri meta tħares li l-fjuri għandhom l-istess patterns tal-gramophones, kienet xi ħaġa li sakemm konna qegħdin nesperimentaw bdal-patterns, indunajna li jekk titfa' dawl ġo fihom tibda l-pattern tal-gramophone f'dak ta' fjura, tista' toħloq xi ħaġa hekk li toħloq kontrast sabiħ l-eleganza tal-fjuri u l-ħruxija tal-metal qisu naħseb hija taħlita sabiħa. Biex ġejtu intom bit-trasport pubbliku wasalkom xi ħadd kif biex ġejtu? Pubbliku. Inti ġiri ġejt Notte Bianca jew l-ewwel darba? Ġermet naħdema, illum l-ewwel darba li daf. U x'tagħmel fiha sol? Bluzija, nkun ma segreti. Ġifieri llum ħafna iktar rilassata. L-ewwel darba, ġiri sta nara. Hemm il-konsert ta' Biondorm, ovvjament. U hemm il-konsert ta' Tribali u Tanisha, ovvjament, looking forward għalih. Però mbagħad naraw naqa' bħala attractions u hekk x'ekun hawn. Anything you remember from the past editions? About Notte Bianca? It's always amazing, I like it. Yes. So that's why you're back this year? Yeah. To see what is new, you know. What are you planning to watch tonight at Notte Bianca? Tonight, actually, I'm working. I'm doing promotions with another company. So hopefully I'll get to see a bit of everything tonight also. Okay. And it's not your first time for Notte Bianca? No, because my birthday is a few days ago, so I probably like celebrate also now at Notte Bianca. L-ewwel darba li darba. L-ewwel darba. U x'ġalkom tiġu għall-ewwel darba? Ġejja waħdi, u bad ġerejt il-dawl ġistiħbi fuq il-bank, għattilhom jiġu miegħi. Kontent għaliex it-temp. Irnexxa, ġifieri kien ħanin magħna u jidher li hawn baż kbira, jiena ġejda lodu, ndur ftit, naħseb anke sieħbi Dr. Deo u n-nies għandhom baż kbira għal din l-attività hekk li għawstenja kbira liha. Jien naħseb li l-vibe hija ikbar u fiċ-ċirkostanzi tal-Valletta 2018. Iżda mhux hekk biss il-preparazzjoni li għamlu Festivals Malta bil-fors ħajtina riżultati tajbin illum. Din edizzjoni jidher li se tkun speċjali. Mhux biss għaliex finanzjarjament kon iktar ġenerużi mad-direttur artistiku, imma għaliex l-inventiva, l-innovazzjoni huma preżenti f'dak kollu li se narawhom il-bib tal-Belt il-ġewwa. Hello, inti artist? Iva. Mhux ismek? Gabriel. Mhux qed tagħmel hawnhekk Notte Bianca? Mela bażikament dan huwa l-proġett tiegħi u li qed nagħmel qed nistieden in-nies jażlu minn jgħaddu minn bieb partikolari. Issa fuq kull bieb hemm titlu differenti ishom kategoriji differenti ta' nies. Li tiegħi li tgħaddi milli ma bib tgħaddi xorta ħadd gawdi Notte Bianca magħna u forsi jiena ngħid ara dak milli ma bib għadda u qed jgħid ara dik milli ma bib għaddiet. Imma xorta l-kol umani qed ingawdu l-istess esperjenza tal-arti u tal-kultura. Inħossni ambientalista. Intom kieku milli ma bib tgħaddu? Hello. Inti spirituali? Ija, spirituali, spirituali. Għalek għaddejt minn dal-bib? Ija, għalek. Durna għalek għamme, għana rawna uċċe. Għalek għaddejt minn bib, għax vera spirituali. U xieġifiri għalek spirituali? Timxi tamel li għandek tamelu, per eżempju jem bħal spirit animals, per eżempju jena l-wolf għax vera jaffaxxinani. Signor, signor, qed tieħu kos Notte Bianca? Franse, Franse. Franse. L-ewwel darba li ġejt Notte Bianca sinju? Le, mhux l-ewwel darba, mhux l-ewwel darba. Inni niġi naqa' mhux ħażin, qed nieħu gost, qed nieħu gost, nies tidher komda. U għal xiex inti ħerqan li tara l-lejla? Kollox, jiena kollox inħobb nara, hekk u 35 ħaġa kollha ħnarhom. Proset, ħajn ixxielek qed inqasam? Ħan inqasam, imma l-stages l-iktar favoriti, ħana qed immur narak band band. Sinjur, mela, inti l-ewwel darba li ġejt Notte Bianca? Ma tħobbix Notte Bianca sewwa. Ikollok ħafna xogħol iva nista' nimmaġina ma xi ħaġa sabiħa, le? Fimtek, jalla xi darba jkollok l-opportunità biex tiġi Notte Bianca u tgawdiha mhux bħala kok. Nirringrazzjak, sinju.
Ninsabu hawnhekk quddiem is-suq tal-Belt il-ġdid fejn hawn l-Assoċjazzjoni tat-Tango li se jagħtu spettaklu tas-sfin Arġentin, l-Argentine Tango. Kemm ilkom tisfnuh dan it-Tango? Barjini li xorx minn sena, inti l Xie sena u nafs. Sena l-ħor mortu tajb ħafna Notte Bianca, u dis-sena rġajtu, ġejtu għawnek b'avveniment ikbar minn ta' sena l-ħor, xek? Iva, iva, iva. We're looking forward, li rġajna għanna il-pol, il-kurmin passe, il-puse, rġajna, dis-sena, dis-sena li għadiet kien estraordinarja. Għad nisperaw li dis-sena tkun ekk ukoll, ma li jidher sissa ekk ħatkun. Mitla